Insellmilkom. Illum l-erba' 2 ta' Settembru. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija minn Dun Paul Spiteri, Salesjan li ġie ordnat saċerdot f'Ġunju illi għadda. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif id-dixxipli dejjem kienu jmorru għand Ġesu biex ifejjaqhom mill-mard u jeħlishom minn kull ħażen. U aħna nersqu lejh b'fidi u b'fiduċja sħiħa fil-qawwa li jfejjaqna u jsalvana. Illum nitolbu għal dawk li jiddubitaw fil-qawwa tal-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Alla huwa dak li jeħlisna, Alla huwa dak li jieħu ħsiebna. Ejju ntolbu flimkien anke waqt din l-Ewkaristija biex qatt ma nitbedu mill-preżenza t'Alla. Ejjew nemmnu li Alla huwa dejjem magħna, jieħu ħsieb il-kull wieħed u waħda minna b'mod personali. U tejjem narfu ħtijietna biex nitħejju tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti, kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna li mħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarisunna bit-tħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Jien ħuti ma stajtx inkellimkom bħala nies spiritwali, iżda bħala nies tad-demm u l-laħam, bħal trabi fi Kristu. Ħalib sqejtkom, mhux ikel, għax ma kontux tifilħu għalih, u lanqas issa ma tistgħu għalih, għaliex għadkom tgħixu skont il-ġisem. La darba fostkom għatem lejra u l-ġlied. Ma tkomx forsi tgħixu skont il-ġisem u ma tkomx timxu ta' bnedmin meta hemm fostkom min jgħid jien ta' Pawlu u ieħor jien ta' Apollo. Mintomx taħsbuha ta' bnedmin u minnu Apollo, minnu Pawlu. Huma l-ministri li permezz tagħhom intom emmintu u kull wieħed minnhom skont ma tah il-mulej. Jien ħawwilt, Apollo saqqa, imma Alla hu li kabbar. Għalhekk la min ħawwel ma hu xejn u la min saqqa, imma Alla li kabbar. Xorta waħda huma dak li ħawwel u dak li saqqa. U kull wieħed jieħu ħlas li ħaqqu skont ma ħadem. Aħna ħaddiema ma' Alla, intom l-għalqa ta' Alla, intom il-bini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Ħin il-poplu lill-mulej għażel bwirtu. Ħin il-ġenz lill-mulej u Alla tiegħu.
il-poplu li hu għażel birtu. Mill-loli ta' smewwiet iħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Ħin il-poplu li l-mulej għażel birtu. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq daw kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jara femilhom kollu. Ħin il-poplu li l-mulej għażel birtu. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Fih jinsab il-lena ta' qalbna, fl-isem qaddis tiegħu it-tama tagħna. Ħin il-poplu li l-mulej għażel birtu. Il-mulej batni inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u r-rott il-ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qam u telaq mis-sinagoga u daħal għand Xmum. Issa il-mara ta' Xmum kellha fuqha deni qawwi u talbuh jgħinha. Resaq fuqha ordna lid-deni u d-deni ħallija. U minnu fih qamet u bdiet isservihom. Hija niżla x-xemx daw kollha li kellhom il-morda kien xkien il-mart tagħhom ħadhomlu qudiemu u qiegħed idejh fuq kull wieħed minnhom u fejjaqhom. Minn ħafna nies bdew joħorġu wkoll ix-xjaten, jgħidu u jgħidu, inti bin Alla. Iżda hu kien jeddidhom u ma ħallihomx jitkellmu għax huma kienu jafu li hu il-Messija. Meta sebaħ ħareġ u mar f'post imwarrab. In-nies bdew ifittxuh u marru ħdejh u rridu jżommuh biex ma jitlaqx minn ħdejhom. Iżda hu qalilhom, jeħtieġ li nxandar l-Evanġelu tas-Saltna ta' Alla lill-bliet l-oħra wkoll, għax għalhekk kont mibgħut. U kien jippriedka fis-sinagogi tal-Ludija. Il-kelma tal-mulej. Tifhi lilek Kristu. Fis-silta tal-Evanġelu li rajna llum, hekk Luqa jsu jippreżentanna ġurnata tipika ta' Ġesu. Filgħodu wara li ħareġ mis-sinagoga, imbagħad anke flaxija nżul ix-xemx matul il-lejl u l-għada filgħodu qisu ġurnata tipika. U naraw fiha affarijiet li s-soltu jagħmel Ġesu, għamel ħafna affarijiet. Illum ħanieqaf biss fuq tnejn li jmorru ħafna flimkien. Apparti l-predikazzjoni li għamel Ġesu, Ġesu kien l-ewwel qabel kollox viċin tan-nies u kien ukoll viċin ta' missieru. L-ewwel ħaġa rajna kemm kien viċin tan-nies, kien ikun magħhom. Kien ikun magħhom. Infatti rajna l-Ġesu fejja ħafna nies. L-ewwel l-om il-mara ta' Xmum, imbagħad ħafna oħrajn. U fejjaqhom kemm il-mart, il-Vanġelu jgħidilna minn kull tip ta' mart, mill-mart u mix-xitan. Għax iva Ġesu huwa aqwa minn kull mart u mix-xitan u minn kull deni li jista' jkollna. Ejjew ħuti nemmnu li l-kelmiet u l-azzjonijiet ta' Ġesu huma effettivi. Ġesu jfejja. Ġesu jfejja. Biss il-fatt li Ġesu huwa magħna ma jfissirx li ma jkunniex mart u d-diffikultajiet. Ħafna huma dawk li jkollhom mart u d-diffikultajiet. Però ejjew niftakru wkoll li mhux veru li għax aħna għandna l-mart u d-diffikultajiet ifisser li Alla mhuwiex magħna. Ejjew niftakru li kien Ġesu li bent Alla stess li ħafuqu l-ikbar salib biex jurina li s-sofferenza mhijiex xi kastig,
Is-sofferenza mhijiex xi saħta. Imma s-sofferenza ta' Kristu fuq is-salib nifku l-Quddies, niċċelebraw u nfakru hekk waslet għas-salvazzjoni tagħna biex aħna nfiequ. Punt interessanti hekk fuq il-fatt li Ġesu kien viċin tan-nies. Dawn in-nies li Ġesu fejja mill-mart u mix-xitan, ġifieri l-morda u l-imxajtnin, kienu n-nies li fis-soċjetà ta' Ġesu huma kienu l-iktar nies imwarbin, dawk li ngħidulhom l-emarġinati tas-soċjetà. Imma Ġesu anke ma' dawn kien ikun preżenti. Dawn in-nies mhux dejjem kienu jgħixu mal-familji jew man-nies komuni, imma Ġesu xorta kien magħhom. U l-imwarbin u l-emarġinati għadna nsibuhom illum anke f'pajjiżna dis-sena. Ejja kemm nitalmu minn Ġesu biex aħna wkoll nkunu viċin dawk in-nies imwarbin, dawk li jħossuhom waħedhom, il-morda. It-tieni punt, Ġesu kien viċin ukoll ta' missieru. Rajna li minkejja l-ħafna affarijiet li kellu jagħmel matul il-ġurnata, meta sebaħ hekk jgħid l-Evanġelu ħareġ u mar f'post imwarrab. F'ġurnata tipika Ġesu iva kien jitlob. Anke Ġesu kien iħoss il-bżonn li jinqata' biex ikollu ħin għalih waħdu ma' missieru. U jien u int l-istess irridu nagħmlu. Ħafna drabi nġibu l-iskuża, speċjalment aħna s-saċerdoti, li għandna ħafna x'nagħmlu. Imma anke Ġesu minkejja dan kollu kien isib ħin biex iqatta' ħin ma' missieru, għaliex għax kien jemmen f'dak li qed jagħmel. Allura anke biex nalaqgħu, dawn it-tnejn imorru flimkien, fatt li nkunu viċin tan-nies tal-oħrajn, tal-imwarbin, tal-batut, u l-fatt li nkunu viċin ta' Ġesu. Jekk iridu nkunu vera nsara, ma nistgħux inħallu waħda minnhom barra, imma jmorru tnejn li huma flimkien. Fatt ingħalaq bil-frażi ta' San Ġwan waħda mill-ittra tiegħu. Kif tista' tħobb lill-Alla li ma tarax, jekk ma tħobbx lil ħuk li tara ma' ġenbek. Fil-Vanġelu smajna kemm Ġesu kien jipriedka, għalhekk tajjeb li għall-bidu nitolbu l-ewwel għall Papa Franġisku, għall-isfijiet tagħna, l-Isqof Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, hekk biex jgħixu l-konsagrazzjoni li riċevew fihom l-ordinazzjoni tagħhom u jfittxu l-fqajrin tad-dinja u jwaslulhom l-aħbar tas-salvazzjoni. Nitolbu għal dawk li huma fqar, għal dawk li jħossuhom waħedhom, għal dawk li tisofru l-mart jew l-inġustizzi, biex jemmnu fil-qawwa ta' Kristu li jaqbes għal kawża tagħhom u jagħtihom id-dinjità li jistħoqilhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għall-immigranti, għall-imwarbin fis-soċjetà tagħna biex dejjem isibu persuni li lesti jgħinuhom fid-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għalina ninsara, speċjalment aħna reliġjużi u s-saċerdoti, biex ma nieqfu qatt inkunu sinjal tal-imħabba infinita ta' Alla ma' dawk li niltaqgħu magħhom fix-xogħol u fil-ħajjiet tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Kulħadd jagħmel it-talba tiegħu personali. Mulej Ġesu inti l-mibgħut tal-missier biex issalvana. Fejjaqna mill-mart spiritwali tagħna. Għatina kuraġġ fil-mart tal-ġisem. Żommna qalb waħda u ruħ waħda fit-talb biex insiru kollaboraturi tas-saltna tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta Quddiesa mulej għatina dejjem il-barka tas-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tieba tiegħek irid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk. Il-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Quddies tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kullu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Ħabru mewt tiegħek mulej, nxandru bil-fer għamin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jinna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu t-talba sabiħa li għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek,
tiġi salt natek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-dejn. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull dejn. Għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li neħħi d-nubit tad-dinja. Ħejnin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla ta' mħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek futna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej, Roddu inroddu ħajr ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-Rużarju għal familji tagħna u għal dawk li bħalissa qegħdin u jħossuhom waħedhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ħnisejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw l-ewwel misterum tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif fis-semek ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrilna dbietna bħalma naqblu minnu ħati għalina. Addaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Mirjam Malla itlapajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Mirjam Malla itlapajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Mirjam Malla itlapajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Mirjam Malla itlapajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Mirjam Malla itlapajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Mirjam Malla itlapajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Mirjam Malla itlapajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Mirjam Malla itlapajna mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Mirjam Malla itlapajna mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għaffrilna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħnisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-semek ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għaffrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħnisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw ir-raba' misterum tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid kif fis-semek ukoll fl-art. Ħobża ta' kuljum agħtina llum, għaffrilna dubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Taddaħħalniex fi tiġrib, isseħnisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Mqaddisa u mollija fuq il-korri kollha tal-Anġli. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għaffrilna dubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Taddaħħalniex fi tiġrib, isseħnisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħlewa u tama tagħna. Slima lik li kien ngħidu, għalli xaħna turifnatu li teva. Lilek itniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan iż-żwiet ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament, lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Quddiesa Malla. Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, għal-bżonnijiet tiegħu tal-Knisja. Missirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dubietna bħalma naħfru minnu ħasi għalina. Naddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jibdu fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu qattab tagħna, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Quddies Alla, ħenna lina, Trinità Quddiesa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja t'Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma'Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina,
Warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' Rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Affirna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina Quddiesa Omm Alla, biex ikun jisuqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu, li bentija kisir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk li jenna li nisqaruha Omm Alla, li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna, Amen. talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Spiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom biex fis-sitwazzjoni preżenti il-persuni vulnerabbli isegwu il-Quddiesa mid-dar. Meta noħorġu nirrispettaw lil xulxin billi nużaw il-maskra jew il-vajżer u nżommu id-distanza soċjali. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistidenjati donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu fuq 21-24-12-81 għal aktar informazzjoni. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom.